Permezz tal-interventi tad-deputati nazzjonalisti l-oppożizzjoni iddefendiet ir-rekord negattiv li għandha fil-qasam tal-enerġija. Il-kap nazzjonalista Simon Busuttil u d-deputati nazzjonalisti reġgħu tkellmu favur l-għażla ta' Gvern nazzjonalista li jixtri l-power station tal-BWSC u li jħaddimha bil-heavy fuel oil. Wara li mill-Gvern ħallew il-kontijiet għoljin Busuttil għalhekk. Ma nagħmlux mod Prim Ministru li se tħallas ar-roħs tal-kontijiet mill-flus li qed tifranka mill-power station tal-BWSC li bena Gvern nazzjonalista u xek. Favur l-impjan tal-BWSC tkellem ukoll l-eks Ministru George Pulicino. L-impjant tal-BWSC mhuwiex il-fabbrika tal-kanċer li beżżajtu lin-nies qabel l-elezzjoni. Tur id-diskorsi tagħhom il-kelliema nazzjonalisti komplew jattakkaw il-pjan tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija u l-qalba għal power station li titħaddem b'gas naturali. Għal darb'oħra Tonio Fenek għalhekk dwar il-pjan tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Alice In Wonderland per prima naqqasna interpar ma nafx trittajda imma Alice In Wonderland A1. Saħansitra George Pulicino jrid li l-Gvern ma jibqax għaddej bil-pjani tiegħu. L-appell tagħna hu dak li tabbanduna dan il-proġett